Irridu nkomplu ninċentivaw liż-żgħażagħ sabiex ikomplu bl-edukazzjoni tagħhom u jkunu tassew imħarġa għad-dinja tax-xogħol. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li matul il-ġurnata tal-ħamis żar il-kampus tal-MCAS Fraħa ġdid fejn kif għamel kemm fl-Università ta' Malta u anke fil-Junior College żar kull stand tal-Freshers Week. Kampus li qed jikber pratikament kull sena, eluf ta' studenti tagħna hawnhekk feta pjuttost żgħira illi jibdew jitħarġu il-rieda tagħna, l-ħolma tagħna, l-iskop kollu illi nżommu iktar studenti jistudjaw għal-iktar ħalli nelbu fost l-oħrajn il-problema li issa sfortunatament issa saret endemika illi għandna school leavers illi meta tqabelhom ma' l-average Ewropej ma jikkompara tajjeb xejn. Imwaqqaf fl-2001 minn Amministrazzjoni Nazzjonalista, il-Kulleġġ għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija jipprovdi edukazzjoni u taħriġ professjonali u aċċessibbli b'dimensjoni internazzjonali li twieġeb għal bżonnijiet tal-individwu u tal-ekonomija. Fl-MCAS Adrian Delija ltaqa' ma' bosta entitajiet u numru kbir ta' studenti li flimkien miegħu tkellmu dwar il-qasam rispettiv tagħhom u l-istudji li qed jagħmlu. X'nistgħu nagħmlu biex l-ewwel nies inżommuhom iktar fil-entitajiet edukattivi tagħna, fl-istituzzjonijiet edukattivi tagħna, imma mbagħad ninċentivawhom u niddirezzjonawhom għal xogħlijiet li tant għandna bżonnhom li huma fost l-oħrajn vokazzjonali, tekniċi, ħalli dejjem ikollna iktar żgħażagħ Maltin u Għawċin illi jinqalgħu mill-ħakma tax-xogħol tal-prekarjat, jitgħallmu, jedukaw irwieħhom u mbagħad ikunu qed ninvestu ħalli ikollhom verament xogħol li jrendi xogħol illi jservihom u edukazzjoni li jservihom għal ħajjithom kollha. F'6 istituti f'Malta u fil-kampus ta' Għawdex l-MCAS joffri 180 kors vokazzjonali full-time u aktar minn 300 kors ieħor li jvarjaw minn ċertifikati għal masters. Aparti l-amministrazzjoni tal-kulleġġ jakkumpanja lil kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u kelliem għall-Edukazzjoni Clyde Pooley.